Wieħed mill-akbar edewwa tal-appliances li jmissuma l-ilma mhuħat għajr l-ilma, il-hard water. Eżempju naf dishwasher, jew washing machine, issir l-ilma sara kbira. Lara, hawn xi ħaġa x'nagħmlu? Mela, iva l-lum il-ġurnata għanna l-units li għajdulhom il-water softeners, bażikament daw li għamlu huwa li ibidlu lek il-hard water minn soft water u ir-raġuni li minn hard water jiġi soft water hija għax inħullu dak li nafu bħala li hija ġebla li huwa wkoll Limescale. Issa, illum il-ġurnata jkollok bżonn unit bħal dan, tiftaħlu lagħtu. Ovvjament irrid jaqbad mal-main tal-ilma li dieħel ġoddar tiegħek, irrid ukollhom dawn is-salt pellets li jimlew jishom 3 kwarti tat-tank u bil-ion exchange hija reaction, chemical reaction, il-hard water, il-ġebla, tiġi exchanged into salts. Mel inti il-ġebla titbiddel għas-salt, mela m'intix qed taħli ilma inti qed tagħmel din iċ-change tal-filter, però titrasforma l-ġebla. Titrasforma dik hija. Eżatt, ġifieri ekku, ġifieri apparti eżatt li ħafna mill-appliances jibqgħu tajbin għal ħafna iktar tul ta' żmien għax m'hemmx il-ġebla u li huwa element li jista' wkoll jagħmel ħsara lil dawn l-appliances. Apparti minn hekk ikollok xarek meta taħsel xarek jiġi iktar soft, ix-xugamani speċjalment jaraw ħafna x-xugamani li x-xugaman meta jinxef ma jiġix jiqbes jibqa' soft, jibqa' għax inti l-ilma. Teħel wara l-meter? Iva, so teħel wara l-meter fuq it-tank, sorry, qabel it-tank, ġifieri jew ġa xi garax. Id-daqs tagħhom. Minħabba forsi djar ta' daqs differenti. Eżatt, mela ħafna mid-drabi din hija tkun biżejjed tal-appartamenti jew djar żgħar, forsi one bedroom, two bedrooms, din ħafna mid-drabi tmur iktar għal household, three bedrooms, villel u affarijiet oħra. Li għandek li inti regeneration bażikament. X'inhi regeneration? Regeneration hija li wara li għaddi ammont ta' litri fil-sistema. Din għandha bżonn tagħmel backwash, tnaddaf is-sistema, tnaddaf ir-resin tank li għandek ġofja. Ovvjament din minħabba li għażar ir-regeneration issir kull 2500 litru u din issir approximately xi every 5000 liters. Allora din tiġi iktar ekonomika. Iva, tiġi iktar ekonomika għax inti il-maintenance tagħha iktar milli xejn huwa meta sir ir-regeneration, ġifieri din fl-aħħar mill-aħħar għandek inqas regenerations, allura tifranka naqri iktar flus. So għandek bażikament mit-tawru differenza bejn iż-żgħira u l-kbira approximately. U qed fuqhom fil-purchase kif tixtriha u mbagħad ovvjament tifranka matul is-sena.